Nilqawkom lura magħna miegħi għandi lil Josephine Ebejjer Grek li għadha fil-Kumitat tal-Lanja tal-Poplu, il-festival li semmejtilkom anke waqt l-introduzzjoni tal-programm fejn jien illum qedtilkom li ħnibda nlaqgħakom mal-kontestanti. Minn għada ħnibdew nlaqgħakom mal-kontestanti, però ridna li mill-ewwel anke nintaqgħu anke ma' xatt mill-Kumitat fejn jkun jista' jtina iktar informazzjoni fuq dan il-festival ferm prestigious. Kif inti? Right, tajbajn, ringrazzjak. Kellek weekend tajjeb? ħafna tajjeb. U l-lum qed nieħu gost kif tħalt knawnina veru ħelwa. Le, meta kont żgħira dejjem bil-klip iż-żgħar. Imma issa fil-ħajja maġla l-għandi. Nina ħadet grazzja mill-ewwel miegħek u normalment meta tagħmel hekk Nina għax tkun forsi jew tixxomm anke xi kelb. Naħseb xammet li mħabba li għandi lejla annimali. Jista' jkun. U din hija xi ħaġa li jinnotawha ħafna, jinnotawha ħafna. Proset, u tobdi, ħafna xkif għanna għalt l-amur ħdej Brian, mill-ewel. Mill-ewel. Mela, Marja, ħankun għedin nitkellmu fuq il-festival Lanja tal-Poplu. Lanja tal-Poplu. Għarra, din is-sena Brian l-40 edizzjoni. L-40 edizzjoni. Beda fl-1973, 43 sena ilu. Kien hemm 3 snin fejn qabeż. Però illi inti tkun qed tiċċelebra l-40 edizzjoni hija xi ħaġa kbira u għalhekk din is-sena qegħdin hekk nippreparaw b'ħafna entużjażmu għaliex ovvjament hija ċelebrazzjoni fejn il-festival kun dejjem qiegħed jagħti prominenza lil kompożitur, awtur u kantanti Maltin illi veru jaħdmu. Aħna Malta forsi kieku naraw kantanti barranin tgħid xi ħadd tagħmel suċċess b'kanzunetta u sar miljonarju. Aħna l-Maltin biex tagħmel suċċess tibqa' taħdem, tibqa' tistinka toħroġ il-fondi u għandna ħafna materjal tajjeb u fil-Gżejjer Maltin għandna ħafna talenti sbieħ u tajbin. U għalhekk jiena hekk dejjem ninsisti kemm hu sabiħ li nurhom l-apprezzament tagħna. U anke l-festival li servi biex dak li jkun li għandu kanzunetta tajba tkun isa platform qed idvarrad il-kanzunetta biex in-nies. Opportunità oħra wkoll anke l-artisti Maltin u vera. Ekku, għax jekk ma ssirx famuża kanzunetta permezz ta' xi festival jew għax imbagħad mill-festivals jibdew aħna bħalma nagħmlu aħna ġeri jagħmlu l-organizers kollha tali aħna bħala kumitat veru napprezzaw lil kull organizer għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd qed jaħdem għal qan wieħed illi nagħtu l-opportunità lil kantanti u kompożituri u awturi. Dawn meta qed tiġi varata ġo festival kanzunetta aktar hemm it-tendenza li stazzjonijiet tar-radju ħajdoqqu għal kanzunetta u allura aktar hemm iċ-ċans li tasal għand in-nies djar. U wieħed ikun jista' jgawdi l-kanzunetti sbieħ Maltin. Apparti wkoll anke opportunitajiet li l-kantanti, l-kompożituri kollha daw jintaqgħu magħhom minn dan il-festival ukoll. Ekku. U propju anke aħna bħala kumitat saqsejna lilkom producers u hekk tal-festa tal-programmi televiżivi biex tgħinuna ftit ħalli tagħtu naqra promotion il-kantanti. Għax permezz li qed jieħdu sehem fil-festival u intom qed tistidnuhom ħajkomplu jkabru l-arfien mal-telespettaturi, allura ħajsiru jafuhom iktar. U dik hija xi ħaġa sabiħa lihom. Aħna talent Maltin tuħ l-appoġġ tagħna all the way. U veru, grazzi, u anke naf li d-direttur tagħkom Jon Joe minn dejjem kien iħobba l-kanzunetta Maltija kif għamilna l-mistoqsija mill-ewwel għajtuna, grazzi ħafna. Mela. Ħafna tittina ftit informazzjoni fuq dan il-festival, Marja. Beda fl-1973. Dak kien hemm Dun Morris mifsut il-belt li kien dejjem iżomm iż-żgħażagħ hekk jagħmlu ħafna qassisin li jkollhom il-youth group u beda jinnota li hemm ħafna żgħażagħ li għandhom daw il-talenti li jdoqqu l-kitarra forsi jew xi strumenti oħra u jkantaw live, allura jikdbu l-kanzunetti tagħhom. U daw ftehmu flimkien li jagħmlu tip ta' isu konkors bejnietom imma lan kien minn dejjem mhux il-kompetizzjoni li nħan irbaħlek jew inti ħatirbaħli illi jixxerjaw, ikantaw, jinterpretaw il-kanzunetti, il-produzzjonijiet tagħhom, il-kidba tagħhom u l-mużika tagħhom flimkien biex japprezzaw ix-xogħol ta' xulxin u anke jitalmu minn xulxin. U din baqgħet issir sena wara sena wara sena. U xi ħaġa oħra sabiħa hija li kull sena dejjem jiġi produċut ktieb jiġi publikat ktieb u CD. Dak iż-żmien ovvjament ma kienx hemm CDs, kien hemm forsi il-long plays jew aktar tard il-każett jew id-DATs. Imma minn dejjem kien. Iva, għandna ġifieri għandna kodba ktejjeb, mhux ktib, bil-lirika tal-kanzunetti li jmorru lura ħafna snin. Ta' kull kanzunetta. Ta' kull kanzunetta bħalma wkoll ħassir din is-sena. Għaliex inti bekk tkun tista' wara ħafna snin immaġina jien kont nilqas twelid meta sar l-ewwel festival, tkun tista' tara l-lirika ta' dak iż-żmien. U meta toqgħod